F'Affari Taghna d-diversi fir-Rabat Għawdex il-President tal-Assoċjazzjoni Ghawdxija għat-Turiżmu Muscat saħaq li l-assoċjazzjoni laqet il-proposta tal-partit Laburista dwar l-enerġija li biha se jorħsu il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Li din se tifranka l-flus 25% tal-kontijiet tal-enerġija ifisser li l-operatur se jkollu iktar flus fil-kexxun biex ikun jista' ikompli fl-operat tiegħu. Jiġifieri l-enerġija għas-settur turistiku hija essenzjalissima. Iktar u iktar ukoll imbagħad għandek il-kwistjoni ta' enerġija li hija l-gass. Il-gass ukoll hija importanti għas-settur turistiku sija biex issaħħan u sija wkoll biex issajjar. Jiġifieri ovvjament kull skont u traħħis fir-rati tad-dawlu tal-ilma huma mill-qwiem bidejna miftuħa. Muscat semma wkoll li problema oħra li Għawdex qed tiffaċċja hija l-industrija turistika li mhux qed ikun attrajenti għaż-żgħażagħ. Iżda l-akbar inkwiet tal-assoċjazzjoni huwa l-għeluq tal-lukandi f'Għawdex. Aħna jinkwetana l-fatt ukoll illi Għawdex għandna xew lukandi. Però rridu naraw illi dawn il-lukandi jibqgħu lukandi. Aħna nkwetana l-fatt li matul dan l-aħħar 12 sena għalqulna l-lukandi. Għalqulna l-lukandi u din hija xi ħaġa li tinkwetana. Minħa tiegħu Michael Grek mill-Kamra tal-Kummerċ Ghawdxija sostna li l-popolazzjoni Ghawdxija qed tiċkien u din qed tinkwieta lill-Kamra tal-Kummerċ għax qed tara iż-żgħażagħ Ghawdxin jissettiljaw f'Malta. Semma li dan qed jiġri għaliex l-Ghawdxin mhux isibu xogħol f'Għawdex. Illum il-ġurnata qed konna ħafna gradwati ħirġin minn Għawdex, biss sfortunatament m'hawnx xogħol biżżejjed għalihom Għawdex. Allura dawna jew ħajfittxu xogħol Malta jew nkella barra minn Malta. U din lilna tinkwetana. Għaliex, għax bħala Kamra tal-Kummerċ għal Għawdex, aħna qed naraw illi n-negozju f'Għawdex naqra qed jixrinkja. Joe Dalli li huwa Għawdxi iżda li jgħix l-Istati Uniti qal li ħa pjaċir jaqra fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista illi se jsaħħaħ l-industrija. Żewġ proposti fuq il-manifest elettorali tal-Labour. Wieħed li kumpaniji ġodda li jiftħu Għawdex jirċievu tax credit ta' 50,000 euro fuq perjodu ta' 4 snin. Kumpaniji bħalissa jekk qegħdin jaraw bħalma qal Michael, I'm sorry. Kumpaniji bħalissa jekk qegħdin jaraw bejn Malta u Għawdex mhux ħajġu Għawdex. Allura trid tinċentivawhom tihom xi ħaġa biex jiġu hawn. Inċentiv ieħor huwa tax refund ta' 5 euro għal kull Għawdxi li jiġi impjegat għal kuntratt ta' 3 snin jew aktar. George Said, magħruf bħala Diaz li huwa mdaħħal fil-qasam tad-divertiment qal li jinkwetaħ il-fatt illi llum iż-żgħażagħ Ghawdxin mhux biss qegħdin iqattaw il-ġimgħa sħiħa f'Malta, iżda wkoll bilkemm imorru lura Għawdex fil-weekends. Illum kif qiegħed il-business qiegħed kulħadd dejjem joqgħod joħlom jew jixtieq illi ikollna ħafna long weekends. Il għaliex Għawdex sar jew f'long weekend, jew karnival, jew l-Easter, jew is-sajf. In between, ix-xogħol qed ikun vera diffiċli. U aħjar tagħlaq milli tiftaħ il għaliex tifranka l-flus. Waqt il-programm Affari Taghna d-diversi intervjenaw il-mistednin barranin fosthom Mary Turner mill-Partit Laburista Ingliz. Hija qalet li żgħażagħ huma l-futur ta' Malta, ta' Għawdex u tal-Ewropa. F'Għawdex għamlet dan l-appell. Please, Ghawdxija. Please, Malta, return Labour to your country and make us all proud. Thank you, Mary. Minnaħa tagħha l-membru parlamentari ewropea Germaniza Steinberg qalet li ġenerazzjoni żagħżugħa madwar l-Ewropa kollha jridu bidla. Tkellmet dwar il-garanzija tax-xogħol tagħlim u taħriġ li fi klima hija il-garanzija għall-investiment fl-ekonomija. Marteza Tard qalet li l-għalliema Ghawdxin iħossuhom frustrati u appellat biex korsijiet għall-għalliema Ghawdxin jisiru f'Għawdex. Josephine Vella li hija midwife tkellmet dwar is-settur tas-saħħa u qalet li hemm ħafna aktar xi jsir fosthom għall-anzjani. Qalet li f'Għawdex hemm bżonn ta' dar tal-anzjani adegwata immexxija mill-gvern u b'xejn.